F'dak iż-żmien Ġesu wieġeb billi qal infaħrek missier sit is-sema u l-art għax ħbejt dawn il-ħwejjeġ mill-orif u l-intelligenti u rrivelajthom lit-trabi. Iva missier, għax hekk għoġbok. Kollox kien kommess lili minn missieri u ħadd ma jaf lill-liben ħlif il-missier. Lanqas ħadd ma jaf lill-missier ħlif liben. U dak li lilu liben jekk irid jirrivelawlu. Malti jiftijem, forsi hemm xi kliem li fuq għaxan tifhimx, però meta wieħed jibda jirrifletti u jaħseb x'qed jgħid Ġesu hawnhekk. Ġesu kien għadu tiftakru sewwa kif ċanfar bliet privileġġjati li fihom għamel mirakli kotrana u xorta waħda baqgħu jibsa kontrih, xorta waħda ma nidmux. U allura qed jilmenta u jali għall-indifferenza muri għalejh. U naraw ukoll aktar tard kif Ġesu meta wasal qrib il-passjoni tiegħu u kien sejlen Ġerusalemm beka. Meta ra l-Ġerusalemm il-bogħod beka għaliex għal kemm xtaqt li jiena niġborkom bħalma qroqqa tiġbor il-files tagħha, imma intom ma ridtux. Ġesu hawnhekk qiegħed jali, qiegħed juri soba, qed juri dispjaċir illi n-nies kapaċi jkunu tant resistenti għal grazzja talla. U frattant, hawnhekk naraw ukoll qiegħed jitlob il-missier u jirringrazzjah illi id-digriet etern tiegħu qiegħed iseħħ. Il-pjan etern li Alla fassal mill-eternità qiegħed iseħħ. Ġesu hekk jurina kemm kollox huwa determinat minn Alla. Kollu, kull ħaġa, kull avveniment, kull dettall li jiġri kemm lilek kif ukoll ħaddieħor, anzi fl-univers kollu, huwa deċiż minn qabel minn Alla. Fluqa infatti jgħidilna li Ġesu eżulta fl-Ispiritu Santu qabel ma qallu nirringrazzjak missier sit is-sema u l-art. Notaw kif qed isejħlu sit is-sema u l-art huwa il-kurjos, huwa dak illi jippossiedi kollox, jaħkem fuq kollox, jigverna kollox, anke lilna il-bnedmin. Hawnhekk allura ninsabu konfrontati bil-verità tqila, iva rrid insejħilha tqila, il għaliex ma naħsibx li hemm Kristjan illi malli jikkonvertu jaqra mill-ewwel darba fl-Iskrittura illi jilqaħħa immedjatament. U dana ma jiġrix minħabba il-gburija fil-qalb tal-bniedem li għada xi ftit jew wisq residenti fina. Min jgħid li mhuwiex gburi, jew ma jafx l-Iskrittura x'tajt dwar il-bniedem, jew ma jafx il-qalbu stess. Ignorant dwaru nnifsu. U allura din il-verità tqila u misterjuża tal-predestinazzjoni li Alla ippredestina, Alla iffissa minn qabel x'għandu jiġri, għax huwa il-gvernatur huwa dak li jaħkem fuq l-affarijiet tagħna l-bnedmin, tal-annimali, tal-anġli, ta' kulħadd. Alla irranġa minn qabel mill-eternità inkwantu kemm l-andament ta' ħajjitna, mhux biss il-moment meta ġejna konċeputi fil-ġuf tomna. Imma anke l-andament ta' ħajjitna. X'qed jiġrilna minn ġurnata l-oħra, minn sena l-oħra, kif ukoll it-tmiem u d-destin etern, u hawn hija issa il-bużillis. Id-destin etern ta' kull wieħed waħda minnha. Il-Bibja tgħallem fiċ-ċar li hemm infern u ġenna. L-infern għal mitlufa, il-ġenna għal dawk li jafu lil Alla u huma reċipjenti tal-ħnina tiegħu. Ħana bħala Kristjani teoretikament kollha kemm aħna kapaċi ngħidu Alla għandu r-rieda, l-awtorità, il-jett u l-abbiltà biex jagħmel kull ma jogħġbu. Naqblu? Kapaċi naffermawha, kapaċi ngħiduha u ngħidu li nemmnuha. Però x'inniġu mbagħad biex napplikawha, hawn hija l-problema.
X'inhu biex napplikawha għal każijiet personali tagħna u ta' ħaddieħor. Id-diffikultà mbagħad titfaċċa meta niġu biex napplikaw din id-dottrina importantissima, speċjalment fil-qasam tad-destin etern ta' kull wieħed waħda minna, tal-umanità kollha. Isna insibuha impossibbli, diffiċli ħafna, li ngħidu li Alla għandu l-jett jiddisponi minn kull bniedem skont kif jidirlu u l-aħjar, kif irid u kull ma jagħmel u kull deċiżjoni tiegħu hija tajba immens. Hija tajba immens. Ġesu hawnhekk jgħid lill-missier fil-wiċċ ta' din resistenza illi iltaqa' magħha f'Korazajn, Betsajda, Kafarnaum, il-mirakli li għamel u xorta waħda n-nies ma nidmux, lill-missier jgħidu infaħrek missier. Sit is-sema u l-art għax ħbejt dan l-ħwejjeġ mill-orrif u l-intelligenti u rrivelajthom lit-trabi. Innotawx qed jgħid. Ġesu qed ifaħħar il-Alla. Qed ifaħħru. Talli ħeba dan il-ħwejjeġ mill-orrif u l-intelligenti. Jista' jkun. Tagħmel sens din. Il-Ġesu qed ifaħħar il-Alla talli lil dawn in-nies ħbejthomlhom dal-affarijiet. Imma mbagħad il-dawn irrivelajthomlhom u rejthomlhom. Ġesu qiegħed hawnhekk juri u qiegħed jistqarr kemm ta' bilħaq. Alla il-missier huwa l-awtur tal-ħajja tagħna xi ġrielna speċjalment nirċevux lotja tas-salvazzjoni nkella le. Ħbejthom dal-ħwejjeġ mill-orrif u l-intelligenti. Min huma dal-orrif u l-intelligenti? Ma tix dubju il-mexxejja Lut illi irreżistew il-Ġesu. Imma wkoll indirettament qed jirreferi għal filosofi, għall esperti tad-dinja, għal dawk in-nies li jaħsbu illi bl-intelligenza umana se jaslu. U m'għandhom bżonn il-ħadd mi jidderreġihom u jiggwidhom. Frattant ukoll hemm ukoll it-trabi. It-trabi huma l-inqas kwalifikati vera, tarbija li hija kompletament dipendenti fuq omma u missiera. Però dawn Ġesu iseħħ lill-dixxipli tiegħu it-trabi. It-trabi. It-trabi huma aktar orrif, aktar intelligenti minn dawk li jgħoddu nfushom bħala orrif. Dawn it-trabi Ġesu jgħid għandhom il-privileġġ kbir illi jaraw. Għaliex jaraw? Għax irċivew rivelazzjoni mis-sema. Il-missier innifsu għallimhom. Inti u rejt rivelajt li trabi dawn il-ħwejjeġ li għandhom xaqsmu mal-Evanġelju tas-salvazzjoni tagħna. Id-trabi allura huma d-dixxipli ta' Ġesu. Issa, ovvjament aħna nafu illi fiżikament għal-inqas ħafna minna għandna vista tajba. U anke l-ktib tal-Proverbji, kapitlu 20, jgħid il-widna li tisma' u l-għajn li tara għamilhom it-tnejn il-mulej. Tgħidli x'fija di, mhux ovvja. L-għajn li tara u l-widna li tisma'. Il-meravilja tal-ġisem uman kif jiffunzjona hija meravilja. Għamilhom il-mulej aħna l-emil talla. Imma mbagħad għandna ħabta nirribellaw u noħdu kbira. Meta fil-każ ta' Mosè, meta Alla qallu mur l-Eġittu biex toħroġ il-poplu tiegħi mill-jasar. U Mosè beda jġiblu l-iskużi waħda minnhom kienet li jiena mhix kapaċi nitkellem temtem, mhix kapaċi, u tafu x'qallu Alla. Il-mulej qallu min għamel fomm il-bniedem? Jew min għamel il-muti? Jew it-torox? Jew dak li jaraw? Jew l-omja? Mhux jien il-mulej? Alla qed jieħu responsabilità illi sew jekk tara jew nieqes mid-dawl, sew kien titrux jew tisma' u għal-emil tiegħu. U fl-isfera spiritwali Kristu huwa d-dawl tagħna vera, Ġesu qal jien huwa d-dawl tad-dinja, ma jimxi wara ma jimxiex fid-dlam imma jkollu d-dawl tal-ħajja. Fl-istess Evanġelu mbagħad f'kapitlu 12 Ġesu jgħid propjament hekk, jgħid ftit żmien ieħor
u d-dawl għadu magħkom. Imxu waqt li għandkom id-dawl biex ma jiġix fuqkom id-dlam. Għax mi jimxi fid-dlam ma jafx fejn sejjer. Waqt li għandkom id-dawl, emnu fid-dawl biex tkunu li tid-dawl. Ġesu tkellem dal-ħwejjeġ u tela u mbagħad inħeba minn magħhom. Mingħajr Ġesu allura huwa impossibbli aħna naraw avolja jekk ikollna għajnejn tajba. Jekk ikollok għajnejn jekk tkun fid-dlam, vera ma tarax. Ġesu huwa dak li jagħmilna naraw. Jagħmilna naraw. Avolja għandna l-għajnejn jagħmilna naraw għax huwa d-dawl tagħna. Infatti lill-missier jgħidu li d-din hija l-ħajja eterna illi jarfu lilek Alla waħdek veru u Ġesu Kristu illi inti bat. U rejt ismek lil bnedmin li tajtni mid-dinja tiegħek kienu u inti tajthom li u ma ħarsu l-kelma tiegħek. X'qed jiġri hawnhekk? Ġesu qed jgħid li l-missier għandu ċertu nies. Dawn nies tom lil Ġesu biex Ġesu jurihom minnu ta' bilħaq Alla. Tajjeb li nirriflettu fuq dawn il-ħwejjeġ. Ġesu jkompli jgħid infatti għaliex il-kelmiet li tajtni tajthomlhom huma laqgħuhom u għarfu tassew li jiena ħriġt minnek u emnu illi inti batni. Tad-disċipli kienu jemnu kieku Ġesu ma taniex il-kelma tiegħu, ma waslilniex il-kelma tiegħu. Ġesu huwa dak li għamilna naraw, imma sa l-skandlu għadan. Nifirħu nitennew illi Ġesu huwa dak li għamilna naraw u wassalna biex narfu lil Alla. Ġesu kapaċi wkoll iħallina fid-dlam. L-istess Ġwanni, fil-Vanġelu ta' Ġwanni, kapitlu 9, vers 39, Ġesu qal għal ħaq, għal ġudizzju jiena ġejt fid-dinja. Biex dawk li ma jarawx, jaraw. Kif ġara fil-każ tagħna u nfaħru lil Alla kontinwament għalija. Ma ġejt fid-dinja wkoll biex dawk li jaraw isiru għomja. U ġut mill-Fariżej li kienu miegħu semgħu dal-kliem u qalulu aħna wkoll għomja. U Ġesu qalilhom kieku kontu għomja ma kien ikolkom ebda dnub. Immissa li qegħdin tgħidu aħna naraw għalhekk id-dnub tagħkom jibqa'. Nies burin li Ġesu ħallihom fl-għama tagħhom, ħallihom fl-għama tagħhom, pretendew li huma orrif u intelligenti, u Ġesu ħallihom fil-għama tagħhom. Tistaqsu allura kif waslu d-disċipli illi jaraw? Għaliex waslu biex raw u fehmu li Ġesu ta' Nazaret huwa l-Messija mibgħut minn Alla bħalma stqarru Pietru meta qallu int il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu x'qallu? Qallu imbierek int xmun barġonax mhux il-laħam u d-demm għarfek dan, mhux int bl-intelligenza tiegħek u jqallek xi ħadd, imma missieri fis-smawiet irrivelawlek da. U allura aħna bħala d-disċipli ta' Ġesu wasalna biex naraw u l-għajna l-Evanġelu għax u moti lilna. Moti lilna. Ġwan il-Battista stess qal, ma il-bniedem ma jista' jirċievi xejn jekk ma jkunx moti lilu minn fuq. U dan huwa li personalment iferraħna ħafna, għax kieku mhux moti lilna ħanibqgħu fit-tlam kollha kemm aħna. Imma Alla joġbu illi jatina dak illi aħna weħidna qatt u qatt ma stajna illi aħna nottienu jew niksbu. Meta Ġesu beda biex jgħallem bil-paraboli, tajjeb, id-disċipli f'każ minnhom qalu lu għalfejn tkellmu bil-paraboli lin-nies. U Ġesu weġibhom u qalilhom għax lilkom huwa moti li tarfu l-mister tas-salt nas-smawiet, iżda lilhom mhux moti. Wow! Lilkom moti u lilhom mhux moti. Alla huwa l-awtur waħdieni u uniku tas-salvazzjoni tagħna. Lilna tagħna il-ħadd ieħor ma tax. Għax kull min għandu jingħatalu u jkollu bl-irfus, imma kull min m'għandux jittieħedlu wkoll dak li għandu. Għalhekk inkellmu bil-paraboli. Għax huma jaraw ma jarawx, huma jisimgħu ma jisimgħux. U lanqas jifhmu. U fihom isseħħ il-profezija ta' Eżajja, ġifieri Alla kien qal minn qabel se jiġri.
matul il-Ministeru ta' Ġesu. Li xi wħud mhumiex ħajaraw u xi wħud jaraw. Bismih jisimgħu u ma tifhmux u intom taraw u ma tindunawx. Għax qalb tal-poplu ħxienet u widnihom tqal biex jisimhom, għajnhom qalqu li f'xi żmien ma jarawx b'għajnejhom u jisimgħu b'widnihom u jifhmu b'qalbhom u jikkonvertu u jkolli nfejjaqhom. Ġesu qal b'Malta sempliċi qed inkellimhom bil-paraboli biex ma jifhmunix. Imma mberkin intom, mberkin għajnejkom għax jaraw u widnejkom għax jisimgħu. Allora s-sors tas-salvazzjoni kollha tagħna. U b'ebda mod ma nistgħu nikklejmjaw li kien partiċipazzjoni fis-salvazzjoni tagħna. Mill-eternità Alla determina li jħobbna u jagħtina din il-grazzja li twassal għal ħajja eterna. Tgħidli m'għaliex ingħatalhom lil dawn di mistoqsija tajba. Għaliex ingħata lil dawn u mhux lil dawn. It-tweġiba hija waħda. Għax hekk oġob il-Alla. Hekk oġob il-Alla l-Missier. Dik hija t-tweġiba illi Ġesu hawnhekk jagħti iva Missier għax hekk oġbok. Għal xi wħud ħajkunu fl-infern u xi wħud fil-ġenna għax hekk oġob il-Alla. Alla jrid jeżalta kemm il-ġustizzja tiegħu kif ukoll l-imħabba u l-ħniena tiegħu. Hekk oġob lill-Missier sovran. Meta nitkellmu dwar is-sovranità tal-Alla, qegħdin ngħidu li Alla jagħmel skont kif jogħġbu għax huwa s-Sultan dejjemi, is-Sultan suprem fuq kollox. Ġesu darba qal lid-dixxipli la tibżax merħla żgħira għax missierkom oġbu li jagħtikom is-saltna. Mhux għax intkom kien ħaqkom, mhux intkom kontu kwalifikati għal aktar mill-oħrajn, mhux intkom forsi urejtu dispożizzjoni biex temnu. Jew ħanejdu hekk urejtu li tixtiequh il-Alla, le. Missierkom oġbu illi jagħtikom is-saltna. Din il-verità hija tant kotrana fl-Iskrittura. Pawlu pereżempju jgħid il-każ tiegħu, se Pawlu kien għadu kbir ta' Kristu vera, kien momi illi kien anke jsifer apposta biex jikkaċċja lill-insara li xithom il-ħabs u joqtolhom. Tista' timmaġinaw avversarju aktar qalil minn Sawl ta' Tarsu? Frattant Ġesu riedu. Kien wieħed mill-predestinati tiegħu. U Pawlu għaraf dan fil-Galatin 1:15 jgħid meta oġob il-Alla, mill-istess ħaġa, meta oġbu lill-Alla li għażilni minn ġu fommi u sejjaħli bil-grazzja tiegħu biex jarraf fiha l-ibnu biex inxandru fost il-pagani minnu fih l-astaqsejt li ġisem d-dem u lanqas tlajt Ġerusalem. Pawlu qed hawnhekk qiegħed jiċċelebra l-fatt li Alla għażlu u ħattru biex ikun wieħed minn tiegħu. Anke Ġesu li t-tixxipli miġbura madwaru darba qalilhom mhux intom għażiltu lili, Ġwanni 15:16. Mhux intom għażiltu lili. Imma jien għażiltlilkom. U appuntajtkom sabiex intom tmorru tipproduċu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Hawnhekk Ġesu f'din il-talba qasira lill-Missier. Infaħrek Missier. Sit is-sema u l-art għax ħabbejt dal-ħwejx mill-orrif u l-intelligenti u rrivelajthom lit-trabi iva Missier għax hekk koġbok. Hawnhekk għandna affermazzjoni qawwija ħafna. Probabbilment mill-Vanġelu ta' Mattew kollu dawn dil-silta qasira hija li tqal nistgħu nsibu niltaqgħu magħha li tqal fil-Vanġelu kollu. Affermazzjoni qawwija tas-supremazija u s-sovranità divina fl-affarijiet tagħna l-bnedmin. Il-fema tal-ħwejjeġ li għandhom x'jaqsmu mas-salvazzjoni ma tiddependix fuq l-abilità naturali jew l-edukazzjoni jew ir-rieda tajba tagħna. Il-bniedem salva mhux għax hu kapaċi jew irid, Pawlu jgħid illi dan ma jiddependix fuq min jiġri jew fuq min irid imma fuq Alla illi juri ħniena, Rumani 9. Infatti jekk aħna ħarsu lejn nfusna, ħafna minna m'għandniex intelligenza ta' barra minn hawn vera, m'għandniex avukati jew professuri
jew nies ta' edukazzjoni għolja, nies komuni ħafna minna. U Pawli jgħidilna, ħarsu lejn konfuskom. Ħarsu lejn mhux ħafna huma nobli, mhux ħafna huma l-intelligenti, mhux ħafna huma gbarat foskom, imma l-għażel ix-xejn tad-dinja. Alla għażel ix-xejn tad-dinja biex il-foħrija joħodha u għall-għażel ħwejġ baxxi tad-dinja, il-ħwejġ msebbilħin għall-għażel, iva ħwejġ li mhumiex biex ixejn dak li huma biex ebda bniedem ma jiftaħar qudiemu. U dat tagħlim li qed nisimgħu llum qiegħed fis-Skrittura appuntu biex aħna ma niftaħrux bina nfusna. Imma l-ftaħir tagħna ikun biss Ġesu Kristu. Pawlu tgħallima din-lezzjoni meta qal ma jkun qatt li niftaħar rif bis-salib ta' Sinjur Kristu li bih id-dinja msalba għalija u jien għad-dinja. Ekku Alla jirriserva għalih id-dritt, Alla jirriserva għalih il-jett illi ma jurix ħniena. Aħna nassumu illi Alla jrid juri ħniena ma' kulħadd. Ma' l-umanità kollha li hija għadu dikjarat tiegħu. Nies midaja, nies giddieba, nies oxxeni, nies immorali, nies li jisfidaw il-Alla, nies li jikritikawh u jgħidu li Alla għandu l-obbligu illi jurħinina. U l-Bibja tgħid le. Le. Alla ta' bilħaq huwa ħanin. Imma Alla wkoll ma jħallix lil ħżiena mhux ikkastigati. Alla għandu jirriserva għalih id-dritt illi ma jurix ħniena. U Ġesu innifsu għallem dan meta fi Ġwanni 12 vers 37 jgħidilna Ġwanni l-awtur jgħid għalkemm Ġesu għamel ħafna mirakli qudiemhom, dana ftit qabel ma sofra s-salib. Għamel ħafna mirakli qudiemhom, xorta waħda m'hemmux fih. Biex isseħħ il-kelma tal-profeta Eżajja meta qal mulej. Min emmen dak li xandarna? U lil min drih il-mulej kien marraf. Għalhekk ma setawx jemnu. Ma setawx jemnu. Għaliex Eżajja qal ukoll emilhom għajnihom u webbes qalbhom biex ma jarawx b'għajnihom u lanqas jifhmu b'qalbhom jikkonvertu jkolli infejqhom. Min għamilhom għajnihom? Alla. Min webselhom qalbhom? Alla. X'jiġifieri? Alla jwebbes qalb il-mit. Alla jħallih fil-kundanna tiegħu. Alla huwa ġust. U ebda bniedem ma ħaj kapaċi jgħidlu li dak li inti tajtni lura ma kienx ħaqquli. Dan id-diskors illi hawnhekk nisimgħu fuq fom Ġesu. Luteru għalhekk dwaru tad diskors ta' Ġesu l-barmil tal-mertu tagħna jinfaqalu l-qiegħ. Aħna kulħadd għandu l-barmil u għax nagħmel opri tajba u għandi l-indulġenzi u nagħmel karità u nitlob u nagħmel ħafna affarijiet tajbin u qatt ma bagħat il-ħadd. Tad diskors ta' Ġesu l-barmil tal-mertu tagħna jinfaqalu l-qiegħ. In-nies tiftaħar li għandha l-abbiltà tar-raġuni, li għandhom rieda ħielsa, iżda da kollu ma jammonta għal xejn quddiem Alla. Kristu bil-fors jagħmel kollox u jagħtina kollox inkella nibqgħu falluti. Emmu student tal-Iskrittura kien jaf l-Iskrittura fuq ponot subaħ Luteru. U għalhekk Alla għamel ġibijiet kbir. Luteru kien jaf l-salvazzjoni mill-eternità hija maħsuba għal xi wħud u mhux għall oħrajn. Ġesu jgħid kollox kien kommess lili. Alla taħ li jkun il-medjatur bejna u bejnu. Kieku Ġesu mhuwiex Alla. B'dan id-diskors Ġesu jkun qed jidej sfaċċatament vera meta jgħid kollox kommess lili, kollox ingħatali. Mela darba huwa divin il-claim tiegħu tagħmel sens. X'ingħatalu lil Ġesu bħala medjatur? L-għonet ingħatalu l-privileġġ li jiżvela l-missier. Mingħajr il-medjazzjoni ta' Ġesu ma nistgħux, impossibbli li nsiru nafu lill-missier.
Infatti, minu familjari mal-filosofiji tad-dinja, panteizmu, panenteizmu, min kollox il-bniedem jimmaġina kif inhu Alla. Kollu maħżiena. Ġesu biss jarrafna l-missier. Ħadd mara l-missier f'xi żmien. L-iben il-waħdieni li hu fiħdan l-missier u għarrafulna. Mela Ġesu ingħatalu li jurina minu ta' bilħaq Alla l-missier. Bis-sapjenza umana, bl-erf tagħna, ħadd ma jasal. Ġesu wkoll ingħatalu awtorità. Ingħatalu il-poter, id-dritt fuqna l-koll. Mattew 28, Ġesu qabel ma tala lura fis-smewwiet jgħid kull awtorità fis-sema u fl-art hija mogħtija lili. Kull awtorità hija mogħtija lilu. Ġesu wkoll ingħatalu illi jagħmel ġudizzju minna, minni u minnek fl-aħħar jum. Alla taħ l-awtorità li jagħmel il-ħaqq ukoll għax hu bin il-bniedem jgħid fiġ-Ġwanni 5:27. U Ġesu wkoll ingħatalu illi jagħtina il-ħajja eterna. Trid li tgħix għal dejjem fil-preżenza tal-Alla fejn inkonċepibbli huwa Ġesu li jagħtik il-ħajja eterna. Ġesu. Fiġ-Ġwanni 17, Ġesu qed ikellem il-missier u jgħidlu bħalma inti tajtni l-awtorità fuq kull bniedem. Immaġinaw. Alla l-missier taħ l-awtorità fuq kull bniedem biex jagħti l-ħajja dejjem il-dawk kollha li tajtu. Biex jagħti l-ħajja dejjem lil dawk kollha li tajtu. Alla l-missier għandu nies magħrufa, maħbuba tiegħu illi għalkemm jiġu fid-dinja fi-stat ta' telfien, miżerabbli, ħatja, xi darba oħra Ġesu jagħtihom il-ħajja eterna fih. Is-sovranità tal-Alla. Kapaċi aħna nirribellaw kontrija, kapaċi aħna nġibu 1000 skuża biex ma nħadnuhiex, però ħanajdu din. Is-sovranità tal-Alla tħaddan l-azzjonijiet tagħna u allura aħna nies responsabbli. Bħala ħlejaq tal-Alla aħna responsabbli. Ma jistgħux ngħidu mela jekk Alla iddetermina kollox, jekk Alla iffissa kollox, mela jiena pupazz ma jista' nagħmel xejn. Le, il-Bibja mhux hekk tirraġuna. Il-Bibja tgħid li aħna nies responsabbli. Alla misterjożament jaħdem fir-rieda tagħna u bir-rieda tagħna. Kollha kemm aħna konxi li aħna għandna rieda nagħmlu deċiżjonijiet il-ħin kollu, kuljum nagħmlu l-għażliet tagħna. Ġesu innotaw kif din it-talba ta' fuħrija lil Alla l-missier għala immedjatament wara li ċanfar il-bliet li m'hemmux fih. Korazajn, Betzajda, Kafarnaum. Ġesu jċanfar il-bliet għax m'hemmux fih u allura meta ċanfarhom x'qed jgħid ħtija tagħkom illi m'hemmintux fiha. Kelkom kull opportunità, ara kemm għamilt emejjel mirakolużi qudiemkom. U xorta waħda bqajtu jibsa. Ta' min ħtija tal-bliet, tan-nies infidili. U fl-istess ħin issa wara dit-talba Ġesu se jestendi stedina fenomenali lill-bnedmin. Ejjew għandi intom il-koll intom taqlin u mobbijin u jina sarraħkom. Jestedina ta' opportunità. Palli kieku din il-talba lill-Alla sovran hija imqiegħda bejn ċanfira lill-bliet tal-li tilfu l-opportunità tagħhom. U stedina lilna biex aħna nilqaw l-opportunità illi nkunu salvati. Żgur li Ġesu mhux qed iħawwad f'diskorsu jew jikkontradixxi lil nnifsu. Għal Ġesu il-predestinazzjoni u responsabilità tagħna imorru flimkien ħarir. Imorru flimkien f'armonija perfetta. F'moħħna maħniex kapaċi illi nabbinaw flimkien u nifmu kif jista' jkun li Alla għażel il-xuħu ta' salvazzjoni u dawn ċertament se jsalvaw u min mhux se jsalva xorta waħda waħati tal-telfin tiegħu. Għal Alla dawn iż-żewġ veritajiet jarmonizzaw flimkien. Aħna nsibuha diffiċli nerġa' ngħid primarjament
minħabba il-gburija tagħna. Li aħna ma nemmettuhiex, il-gburija fil-qalb ma nemmettuhiex. M'aħniex lesti li ninżlu għall-kubtejn quddiem Alla u nagħtuh il-krettu tal-barka kollha li aħna irċivejna. Id-deċiżjonijiet umani l-aħwa jgħoddu. Biba tgħid li Alla se jrott il-kull bniedem skont emilu. Id-deċiżjonijiet tagħna huma inklużi totalment fid-digriet divin, f'dak li Alla iffissa li għandu jsir. Wistin wieħed mill-tutturi famużi tal-Knisja jgħid hekk ara, Alla jaf minn qabel kwalunkwe azzjoni tagħna. Ovvja. Għax Alla huwa omniscienti, jaf kollox anke minn qabel. Dal-fatt ma jiksirx il-ħolqa bejn x'namlu u għaliex nagħmluh. L-għażliet tagħna jikkawżaw l-azzjonijiet tagħna. Ma niġħdux ir-realtà tar-rieda umana, iżda nqegħduha taħt ir-rieda infinitament ikbar t'Alla. Jekk nagħmlu hekk, il-modija tagħna titwitta ħafna. Jekk aħna nifhmu li aħna għandna rieda, id-deċiżjonijiet tagħna nafu li aħna kontabbli għalihom, iridu nagħtu kont tagħhom tad-deċiżjonijiet u l-għemejjer kollha tagħna. Ma r-rieda tagħna hija taħt ir-rieda tagħna. Xi wħud li pretendu l mansara iridu jġibu r-rieda tagħna u r-rieda t'Alla flimkien, iżewġuhom flimkien bħalli kieku Alla għandu 50% u aħna għandna 50%. Alla irid isalvak imma irid il-permess tiegħek. Alla ħares talab il-permess ta' Sawl ta' Tarsu. Jew il-permess tiegħi fl-aħħar mill-aħħar. Ir-rieda tagħna hija taħt ir-rieda suprema ta' Alla. Alla wal ħalliq aħna t-tafal fidejh. U t-tafal ma jistax jipprotesta. L-infuħħar jgħidu għalfejn għamiltni hekk. Int min int bniedem jgħid l-Apostlu Pawl, int min int bniedem biex toħodha kontra Alla, biex tikkontradixxi lil Alla. Jekk ma tifhimx għad ma nifhimx. Imma mhux tinnega, mhux tiċħad il-verità. Faħħar il-Alla flok tipprotesta, flok tagħda, flok tikkonfondi. Umilja ruħek adura quddiem Alla Suprem. Għax ma troddux ħajr issa stess illi għajnejk jaraw kemm hawn nies, miljuni kbar ta' nies illi għanihom ma jarawx. Huma flama fl-idolatrija tal-Knisja Kattolika. Huma fil-paganizmu tal-Hinduiżmu, Buddiżmu. Huma fl-erezija tal-Momettanizmu. Nies miljuni kbar. U għajnejk jaraw. Tibda billi tfaħħar l-Alla, li Alla waslek sawn. Alla waslek sawn. Tirreġettax dil-verità. Nappellar, tirreġettajiex. Forsi smajta l-ewwel darba llum, ma jimpurtax. Kompli starriġa. Kompli studja. Kompli fittex. Kompli investiga. U hekk għandek tagħmel. Xi ħaġa stramba qed tismagħha fuq il-pulptu għall-ewwel darba. U tgħid qatt ma smajta. Kompli starriġa. U l-aħħa bil-fidi. Ħaġa li tidher kontradittorja ma jfissirx li hija falsa u vera. Alla sovran u aħna responsabbli. Kif jista' jkun? Imma l-Bibja tgħallimha ħin kollu. Darba kien hemm persuna wara li għamilna studju tal-Bibja ġiet fuq qalt li bdejt tikkontradixxi lek innifsek ħin kollu. Għedtila spjegali għaliex. U mill-kliema indunajt illi għax kont qed nippreżenta il-predestinazzjoni t'Alla u r-responsabilità tagħna fl-istess ħin kif infatti tagħmel Bibja ħin kollu. Ħin kollu tagħmel Bibja hekk. Qabdet taħseb illi qed nikkontradixxi nnifsi. Ma dak huwa l-messaġġ tal-Bibja. Aqra, ikkonsidra bil-kalma, it-tifsira tad-diskors ta' Ġesu ma tistax taħrabha vera u m'għandniex għalfejn nippruvaw nkunu aktar orrif minnu. Ġesu ċanfar il-bliet, jistedinna mmorru għandu biex nsibu s-serħana r-ruħna, jappella għal-raġuni tagħna, ejjew għandi, ħudu l-madmat tiegħi, u fl-istess ħin jaf li hemm nies moti għalilu l-missier.
darba qal dawk kollha moti għalili mill-missier jiġu għandi. U mi jiġi għandi jiena ma nkeċċiex il-barra. Hawnhekk naraw kif finalment il-sovranità divina li Alla għandu diġà nies partikolari u jafhom bisimhom u jafhom bil-eternità li dawn qatt jaslu għas-salvazzjoni. Dan jippromovi l-evanġeliżmu. Meta qegħdin immorru fuq il-Logos Hope u qegħdin nqasmu l-Vanġelu ta' Ġwanni u qegħdin immorru bil-kotba fit-triq u nużaw il-medja moderna biex inwasslu l-Vanġelu u bil-kotba u nkellmu lin-nies. Għalfejn nagħmlu dan? Għax nemnu illi Alla għandu l-mażulin tiegħu u dawk il-mażulin jeħtieġ illi jemmnu l-Evanġelju għax huwa bl-Evanġelju illi Alla jsalva lin-nies. L-Evanġelju ta' Sidna Ġesu Kristu. Kif jemmnu jekk qatt ma semgħu bih u kif jisimgħu bih jekk xi ħadd ma jxandrilhomx u kif ixandru jekk ma jmorrux. U għalhekk dan l-istess diskors ta' Ġesu jixprunana, jimbuttana l-qudiem biex iva Alla għandu nies illi oġbu jagħtihom is-saltna ejjhom fitxuhom. Ma rafux minn huma, m'għandix idea minn huma. Ma Ġesu qal namorru fid-dinja kollha u xandru l-Vanġelu lil kull maħluq. Imbagħad il-pjan ta' Alla jaf kif iwettqu u jwettqu perfettament b'suċċess kbir. Iva, kollna ngħidu il-verità biblika hija komplessa, hija komplikata, hija diffiċli ħafna drabi. Il-Bibja mhix ktieb tal-kindergarten. Il-Bibja l-ħsieb tal-Alla, moddililna. U tippretendi allura l-ħsieb tal-Alla jkun bħal ħsieb tiegħek. Issa jgħalilna daqskemm is-sħab, daqskemm is-sema hija ogħla mill-art. Hekk ukoll ħsibijieti mhumiex ħsibijietkom. U l-modijiet tiegħi mhumiex il-modijiet tagħkom. Alla qiegħed joffrilna permezz ta' Ġesu is-salvazzjoni eterna tiegħu. Ġesu stess qal bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva dak li intilef. Int għadek mitluf, ara ma tużax dal-ismajt illum biex toħodha kontra Alla. Aktarx għandek għalfejn tajt illi iva Alla qed joffrili biex indur lejh. U l-wiegħda tiegħu hija din li kien indur lejh u jilqani. Jilqani senza altru. Jilqani bla dubju. Duru lejja tkunu salvati truf kollha tal-art. Għax jien Alla u m'hemmx ieħor ħliefi. Alla irid jilħaqna permezz ta' Ibnu Ġesu, il-medjatur maħtur minnu li qal jienu għall-ħobs tal-ħajja ma jiġi għandi ma jaqbdu ġuħ qatt. U min jemmen fija ma jaqbdu qatt jekk xi ħadd għandu laġġ. Ħajġi għandi u jixrob. Għandek laġġ? Għandek laġġ? Mhux qed ninsaqsik għandekx diffikultajiet f'moħħok? Għandekx dilemmi f'moħħok li ma tistax tifhem? Għandekx qaċċ. Qaċċ għal maħfra tal-Alla. Qaċċ biex issir tafu lil Alla. Qaċċ biex ta' bilħaq ir-rieda tiegħu titwettaq fik u ssib dak li suppost għandek. U għad m'għandekx il-maħfra tiegħu. Il-Bibja infatti tagħlaq billi tajt kull minnu bil-għaġġ ħajjiġi u jixrob. Kull min irid ħajjieħu mill-ilma tal-ħajja b'xejn. Jekk għadek ma ħadx mill-ilma tal-ħajja, ersaq u ixrob illum stess. Amen.